Il-viċi kap nazjonalista David Aġus għambil wif għawtela il-barra mill-kamra meta mistoqsi jekk il-Partit Nazjonalista u sejt l-apologija l-poplu Malti minħabba reperkussjonijiet li għadda minnom il-pajis minħabba l-gidba jgrant li saret fil-konfront tal-Prim Ministru Familtu. Fl-2017, Daphne Caruana Galizia legat li l-kumpannija jgrant jgħat tal-Prim Ministru Sinjura Michel Muscat. Bleks kap nazjonalista Simon Buzuttil ibbaża l-kampanja fuq l-gidba jgrant. Bwieħed mill-protagonisti kun li tillemminija tal-kap nazjonalista Adrian Delija, id-direttur tal-medja tal-Partit Nazjonalista Pier Portelli, li fil-qorti d-deposita dokumenti falsifikati sabiex issir gidba fil-konfront tal-Prim Ministru. Kawża ta' din il-gidba l-pajis mara l-elezzjoni ġenerali, iżda David Aġus tela il-barra mill-kamra flok skuża ruħu mal-poplu Malti. Mhux qed isolbu apologija lill-poplu Malti ġifieri għall-reperkussjonijiet tal-gidba Igrant, Honorable Aġus. Ma ġibtnix, ħad itolbu apologija lill-poplu Malti għar-reperkussjonijiet li għaddejtu lill-pajjiż minħabba gidba li saret fil-konfront tal-Prim Ministru. Fl-2017 David Aġus kien wieħed mill-esponenti nazzjonalisti ewlenin li kien jirrepet il-gidba jgrant. Iżda wara mill-inkjesta rriżulta li saret l-ikbar gidba fl-istorja politika fil-konfront tal-Prim Ministru Familtu, David Aġus u l-Partit Nazzjonalista m'għandhomx kelma waħda tappoloġija lejn il-poplu Malti għar-reperkussjonijiet li għadha minnhom il-pajjiż minħabba l-gidba jgrant. David Aġus qal biss li dan huwa passat. Għad-domanda tiegħek kien ħares il-quddiem u nispera li kulħadd iħares il-quddiem u ma naħsbux iktar fil-passat. Grazzi ħafna. L-aġira arroganti ta' Aġus jingħaqad ma' dak li qal il-kap nazzjonalista Adrian Delija, li qal li Pier Portelli ma' mel xejn ħażin u m'għandux minn xi xisti meta fil-qorti ppreżenta dokumenti falsifikati sabiex issir gidba fil-konfront tal-Prim Ministru. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.